Ta' kull sena eluf ta' pellegrini jżuru s-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pino Fawdex biex jitolbu quddiem ix-xbija tal-Assunta, xogħol iffirmat ta' Amadeo Perugino li sar fl-1619. Ir-rettur tas-Santwarju Father Gerard Bohaġar spjega li l-istat fqir ta' preservazzjoni li jinsab fih il-kwadru wassal biex tittieħed azzjoni. Fost il-ħsara, it-tila oriġinali nqalet minn matila oħra li kienet twaħlet magħha u dan ħoloq xquq fil-pittura u partijiet deru mibżuqa l-barra. Interventi li saru tul is-snin bidlu uħud mill-karatteristiċi oriġinali tal-pittura li skurat u sfaret. Il-proġett ta' konservazzjoni u restawr issa ġifdat fidejn professjonisti mill-kumpanija Atelier del Restauro. Tul dawn l-aħħar 4 snin il-kwadru tal-Madonna ta' Pino kien qed jiġi studjat dwar l-importanza u l-ħtieġa kienet diġà qiegħda tidher il-ħtieġa li dan il-kwadru jerġa' jiġi rrestawrat. Kien propju s-sena l-oħra meta ċċelebrajna l-400 sena mill-pittura ta' dan il-kwadru ta' Amadeo Perugino, reġa' sar l-aħħar studju u hemmhekk f'dan l-aħħar studju intweriet l-urġenza li dan il-kwadru għandu bżonn ta' konservazzjoni. Għalhekk flimkien mal-isqof ġie deċiż li wara li dan il-kwadru mar fil-parroċċi isir matul din is-sena ir-restawr li huwa tant mistenni. Il-kwadru inqala minn postu biex isir ix-xogħol li ser jinkludi tindif u tneħħija ta' saf ta' verniċ u ammont tartokki li saru f'interventi fil-passat. Ser titneħħa tila li twaħlet fuq wara u tiswija kkawżata minn tiċrid fosthom toqob fil-pittura ikkawżati minn debijiet li żejnuha. L-integrazzjoni tal-pittura ser issir b'metodi reversibbli biss fil-postijiet fejn intilfu partijiet mill-pittura waqt li se jsiru miżuri ta' konservazzjoni biex ma jħallux il-pittura tiddeterjora. Kurzità għal ħafna hi għaliex din ix-xbija tal-Madonna hija magħrufa bħala ta' Pinu. Dan ġara għaliex ħadet isem Pino Gauci, ir-raġel li fil-bidu tas-seklu 17 kien jieħu ħsieb kappella fil-post fejn illum hemm is-Santwarju u li qabad lill-artist Taljani Pitter dan il-kwadru titolari. Minn dan l-istess kwadru fl-1883 il-Madonna sejħet lil Carmine Grima u fl-istess żmien kelmet ukoll lil Francesco Portelli. Minn dawn il-ġrajiet nibtet devozzjoni kbira lejn il-Madonna ta' Pino li waslet biex 100 sena ilu imbena is-Santwarju tal-lum. Il-kwadru ħareġ minn ta' Pino 5 darbiet. L-aħħar 100 sena kienu markati minn 3 ġrajiet kbar. L-inkoronazzjoni tal-kwadru fl-1935 bl-approvazzjoni tal-Papa Piju XI. Iż-żjara tal-Papa Ġwanni Pawlu II f'Mejju 1990 u l-warda tad-deheb li poġġa quddiem din ix-xbija il-Papa Benedittu XVI li qal lill-Maltin jitolbuha u jsejħula Sultana tal-Familja.